Sigħat wara l-pubblikazzjoni ta' stħarriġ ieħor tal-opinjoni pubblika, ir-reazzjonijiet kienu diversi. Bosta li appoġġjaw lil ex-kap nazzjonalista Adrian Delija ikkummentaw u rimarkaw dwar dak pubblikat il-ħadd fis-Sunday Times li wara kif il-Partit Nazzjonalista jgawdi appoġġ ta' 15% inqas mill-Partit Laburista. Wis iktar il-kap Bernard Grech li tpoġġa kap tal-partit wara sajf jaħraq ieħor għall-Partit Nazzjonalista igawdi appoġġ ta' 17% biss ta' dawk li pparteċipaw fl-istħarriġ ikkummissjonat mit-Times. Andre Grech li kien wieħed minn dawk li għen fil-kampanja ta' Delija anke fis-sajf tas-sena l-oħra u saħansitra kien fl-eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista kiteb fuq Facebook. U nota kif bejn il-Prim Ministru Roberta Bela u l-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech hemm distak qawwi fil-fiduċja. Dak li ġie elett riċentament fil-Kunsill Lokali ta' Ħalbalzan permezz ta' elezzjoni każwali anki jekk il-partit immexxi mill-fazzjoni ta' Simon Busuttil ma ridux li jitfa' nomina ħalli tkun tista' ssir co-option, staqsa jekk il-Partit Nazzjonalista li jażel kap tiegħu skont is-surveys u x'se jibqa' business as usual. Editorjal tal-Independent ippubblikat it-tnejn ukoll innota n-nuqqas ta' fiduċja f'Bernard Grech u staqsa jekk dawk li appoġġjaw lil Delija jistgħu ħossuhom inklużi fil-partit wara li huma rrabjati għal mod kif tneħħa il-kap tagħhom. Oħrajn ta' Delija li għadhom murtati kif il-kap tagħhom tneħħa anke fuq l-iskuża tas-surveys kitbu dwar kif is-sena ilu id-deputati nazzjonalisti marru għand il-President ta' Malta fil-Palazz ta' Sant'Anton biex Adrian Delija jitneħħa minn kap tal-Oppożizzjoni. Jien hawn qiegħed nistenna, intom ġejjin, kiteb Ellen Said, mod li jinftiem li kien sarkastiku fil-waqt li tefa' ritratt tal-ġemat esponenti tal-fazzjoni Busuttil li kienu nġabru barra Sant'Anton fosthom Godfrey Leoni Ganado. Ieħor imbagħad fakkar fl-aħħar skuża li ħareġ biha l-Partit Nazzjonalista permezz tal-espert elettorali tiegħu Herman Schiavone. Dan staqsa jekk issa dan l-istħarriġ ta' dan ir-riżultat minħabba l-Olimpjadi wara l-Schiavone kien għalhekk ftit tal-jemilu wara stħarriġ tal-Malta Today. Dan is-survey sar f'mument fejn il-poplu Malti kien moħħu fil-futbol. Ġifieri, meta il-survey beda fit-28 ta' Ġunju, it-tnejn mhux li għadda ta' qabel, sa nhar it-tlieta allura kellek il-Euro għaddejn u il-politika naħseb ħadet it-tieni post f'dak li huwa prioritajiet tan-nies.